Priorità oħra ta' gvern ġdid Laburista hija li toffri kundizzjonijiet u pagi aħjar għall-edukaturi. Sostna dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela waqt laqat mal-Unjon għall-Alliem l-MUT u l-Unjon tal-Edukaturi Professjonali l-UPE. F'dawn il-laqat Dr. Abela preżenta numru ta' proposti fejn jekk jingħata l-fiduċja fis-26 ta' Marzu se jkun qed jiżgura li jiġu implementati. Hawn il-Prim Ministru tenna fost oħrajn li Gvern Laburista ġdid joffri kundizzjonijiet aħjar għall-edukaturi, dan ifisser titjib sinifikanti ieħor fil-pagi tal-għalliema fil-5 snin li ġejjin. Dan fil-waqt li studenti li qed jistudjaw biex jilħqu kindergarten educators jew learning support educators jibdew jirċievu ħlas waqt it-teaching practice huma wkoll. Ġi diskuss ukoll kif l-edukaturi għandu jkollhom l-irwol akbar ta' policy makers u bekk fil-waqt li jsaħħaħ id-dialogu jitwaqqaf ċentru ta' riċerka indipendenti mill-Gvern. F'dawn il-laqgħat Dr. Abela tenna wkoll l-importanza li tibda diskussjoni dwar il-homework u l-ħin liberu ta' tfal titjib ieħor apparti fil-pagi tal-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-għalliema b'inqas burokrazija, jitkompla l-investiment qawwi f'bini ta' skejjel u modernizzar ta' klassijiet fost affarijiet oħra. Brabta ma' dan One News tkellem ma' Marco Bonnici bħala President tal-MUT. Għalija li għatajba ħafna, anka biex nħarsu l-qoddim anka eventualment fil-xhur li ġejjin. Il-proposti ovvjament li preżenta l-partit huma proposti tajbin ħafna, il-qajnihom mill-ewwel il-fatt li ħajkun hemm il-commitment taż-żieda tas-salarji tal-edukaturi għax hija xi ħaġa li importanti, kif ukoll il-fatt li semmew ukoll KGs u l-LSCs u li ħajtlu wkoll bħala parti mit-titjib sostanzjali qed jissemma. Hija xi ħaġa li ovvjament nilqgħu bis-saħħa kollha. Minħat jew il-kap eżekuttiv tal-UPE Graham Sansone tenna kif ġew ukoll propost l-introduzzjoni mill-ġdid tal-iskejjel tal-isnajja. Il-punti li semmejna naħseb u anke li sabru l-bieraħ huma pożittivi ħafna. Nemnu wkoll li ma dawk in-nies li semmew il-bieraħ hemm bżonn ukoll jittieħdu wkoll b'serjetà is-settur fejn għandek is-supply teachers ukoll hemmhekk jiġi konsidrat ukoll. Jiġri hemm diversi għalliema li jridu jibbenefikaw minn avvanz fil-karriera tagħhom. Semmejna wkoll proposti oħrajn li l-Prim Ministru jidher li huwa on board fuqhom, inkluż ukoll anke introduzzjoni fuq trade schools, fimt kif jaħdmu, kif joperaw, forsi x'għandna bżonn, is-settur il-pajjiż għandu bżonn ta' iżjed żgħażagħ li jkunu speċjalizzati f'ċertu oqsma, imma jidher iva li hemm viżjoni pożittiva li ovvjament bħala union aħna naraw li qegħdin on the same wavelength.